Din is-sena qed timmarka mument importanti fl-istorja politika u soċjali tan-Naxxar, kif qed jiġu ċċelebrati l-50 sena mill-ftuħ taċ-ċentru Laburista fil-lokalità. Nofs seklu ta' ħidma bla waqfien b'impenn lejn il-valuri laburisti u servizz kontinwu fil-qalba tal-komunità. Għal din l-okkażjoni qed jiġu organizzati bosta attivitajiet fosthom wirja b'ritratti u rakkonti tal-istorja ta' dan iċ-ċentru Laburista, mibnija fuq l-għaqda, il-volontarjat u l-parteċipazzjoni attiva ta' bosta laburisti li taw semhom matul is-snin. Il-wirja tinkludi ritratti rari tal-ewwel minuti u tal-ewwel laqgħa ġenerali li saret fil-5 ta' Novembru tal-1949 bħala l-pedamenti tal-Organizzazzjoni Laburista fin-Naxxar. Element importanti u r-rakkont tal-każin l-antik li fl-1964 ingħata lill-partit mill-familja Brinkat, Carmena u Censu, pass li kien kruċjali biex il-komunità Laburista tan-Naxxar ikollha l-ewwel spazju tagħha. Fl-1974 il-Partit Laburista tan-Naxxar ħal post preżenti waqgħu u reġa' bnieh biex ikun adattat għal ħtiġijiet tal-mument. Il-każin kif inhu llum infetaħ uffiċjalment fl-ewwel ta' Frar tal-1976 fil-preżenza fost oħrajn ta' Patrick Holland u Kalċidona Ġus illi kien ukoll aġent president. One News tkellem ma' Denise Farrugia, President tal-Kumitat Lokali Laburista tan-Naxxar, kif ukoll mal-kuratur tal-wirja Alexander Aġus. Naħseb li kbar legat li nistgħu nagħtu lill-partit huwa li niftakru l-istorja kollettiva ta' min kien attiv fil-ċentru Laburista tan-Naxxar matul iż-żmien. Il-wirja tibda mill-perjodu ta' meta beda l-partit ġo Laburista ġo n-Naxxar fil-1949, u mbagħad tifoka l-iktar mill-żmien tal-ftuħ taċ-ċentru fil-1976, propju għal dis-sena niċċelebraw il-50 sena ta' ċentru. Il-wirja fiċ-ċentru Laburista se tibqa' miftuħa għall-pubbliku sal-ħadd li ġej.